Inwedkom il-gvern immexxi minni iħares is-sikurtà tagħkom. Inwedkom il-gvern immexxi minni ikollu pulizija, korp ta' pulizija illi tagħmilna gburin biha, gburin illi aħna Maltin, gburin illi jiġri x'jiġri, nafu illi hemm il-pulizija illi qiegħda tiddefendi lilna. U allura inkom iva terġgħu isserħu raskom u tgħixu f'darkom b'moħħkom mistrieħ. Għaliex il-Prim Ministru quddiem dikjarazzjoni daqshekk ċara ħallihom hemmhekk ma saqajh. Ma nagħmlux mod illi ma jistax ikeċċihom mhux hekk. Sinjali li dan probabbilment tant jafu fuqu illi jgħid jekk inneħħi lilhom ikolli nitlaq jiena wkoll. Jekk hemm xi ħaġa gravi hija din illi kummissarju tal-pulizija ma jieħux passi fejn għandu jieħu. Ma jistax ikolli fiduċja fih. As notice m'għandu bżonn jitlaq il-barra mill-ewwel mingħajr ma jaħdem in-notice. U ngħidulu fġieħ is-sewwa jekk m'intix kapaċi itlaq, fġieħ is-serjetà, fġieħ l-onestà, fġieħ il-verità. Jekk m'intix lest illi tagħmel xogħolok, itlaq illum qabel għada. Lilna injorawna, lilna irredikolawna, lilna qegħdin jattakkawna imma issa risa iż-żmien illi aħna nirbħulhom. U dak hu li ser jagħmel il-poplu Malti fl-elezzjoni li ġejja. U aħna lek edinaw biex nofru tama lill-poplu Malti illi hemm min qiegħed iquma sewwa, illi hemm min qiegħed joffri tama ta' gvern nadif, ta' gvern onest, ta' gvern serju.